Nilqawkom għattiret sensila ta' Gourmet Challenge, program ta' sissir fej se nibdew nitaw ma' żewġ personalitajiet li se jibdew jikompetu kontra xulxin fi sfida ta' sissir. Iżda llum għall-ewwel program se niltaqgħu ma' wieħed mill-ġurija, Daniel Borg Cardona, li se jiftilna sensila bit-tisir tiegħu u sensiruna fuq daqsxejn iżjed. Mela ejjew miegħi. Daniel, welcome back. Thank you. To Gourmet Challenge Season 3. Missi għajtek ta' tajjeb ta' Baċċax naqra zaħira, morrajta. Mux problema, tajjeb ja ta'. It-tiret sensila, maġra minna t-nejn. Nixiħu għedina, nixiħu. Season 3. Ma, ġibbiza. Ħarana Season 44 issa. Tejt naslu sem. Spero, nsajru għek. Mela, Daniel, t-soltu mdori t-challenge għannis. Tazillom l-ingredienti. Ullu mażiltom l-okjien. Għanċi għazietna għaffajt bil-sens. Mela jinċajt. Ma daw sa' namel bijom jena daw. Dawk ċej tomato, użrajtom helmin ek kuluriti. Colorful. Green u yellow. Ma palek hi colorful. Oh, xeħlu. Għandek il-salamun. All right. Għandek ħafna bajt. Tajjeb, bajt importanti. Asparagus zaħir. Għarrak jemmu helu. Mini. All right. Naqra easy għalli. Da xinu, kaviar? Ja, u kaviar. All right, unna spicy suwek. Alright, ġibri għet nifvinta reċetta bijom daw. Uwija, għanzi ħafifa ħanajdle. Bajtu salamun. Għamil semen omlet, ħaneħles. Uwija. Leħle, ġibri. Toġob li xie omlet jiena. Għamna breakfast tu, ma. Għandek bajtu xħazin, ġittu zaħ kollu da. Ija, vera, vera. Xtaħseb nibdew? Ija. Plana, mela ħana. Mela għandek 30 minuta sabri s-sajja. Ej, għandi stop, watch in ġifiri. Mela. Ma jena minn taġġaw għan kollix tlet kwarti. Ija, ija. Mela nibdew? Plana. Mela, għana għasa nivvinta. Nċans, għasa għasa. Imma tħobb il-sajru, il-salamule. Ħafna. Nkolla xa għobb insajta għazi. Allura, ija. Mela għana għana mela. Alright. Mela għana għamil Hollandaise sauce. Hollandaise sauce. Ija, ta. Għajdilna naqra kif tamlu. Hollandaise sauce ikun sauce li ġeneralment jamluħ ma l-ex Benedict. Ma tifhem ikun probabilment huwa l-iktar sos li ħaxxen fid-dinja. Għax kollu isfar tal-bajt u butij, però l-iktar sos tajjeb fid-dinja wkoll. It-tomatija hija inkredibbli. Ġifri li ħanamlu ħan isseparaw l-abjad ma' l-isfar. Just l-isfar ġifieri tuża. L-isfar biss. Okej. L-isfar biss. Jekk għalhekk ftit żgħira abjad ma ġara xejn. Ġieli l-bajda ma tkunx super fresh, ġifieri. U int ħatużhom kollha? Mifew, ħana menna qasu għazzejiet u forsi mbagħad wara l-programm indellek biċċu ħobs miegħu. Qed tifhem? Naqra l-kameramen u naqra għad-direttore u hekk kif kif? Naħsbu f'kulħadd hu. Kellek iktar minn 10 naħseb hawn jew. Hawn xi ħaġa ta'. Importanti jekk tiftaħ il-bajt tiftħu bit waħda kollu tom aħjar. Tara tagħmel hekk ara. It-toma tkun iktar pleasant. Issa. X'imiss. Għanibdew namlu Hollandaise sauce. Issa daw ħafna conspiracy fuq dan is-sauce, qed tifhem hemm ħafna recipes aw min jgħidlek tittuża blender aw min jgħidlek tagħmel hekk trid titfa' l-butir bil-mod, il-butir ikun kiesa. Tiegħi vera. Tiegħi. Le, tiegħi straightforward ħafna. Qed tifhem jiena ma noqgħodx nagħmel ħafna ċeremonji taf kif. Is-sauce tiegħi ħafna lob għalija Hollandaise sauce u għawet mill-litqal sauces biex tagħmel. Rajna, tijaj sempiċa ħafna. Għalli li ħanamlu. Isfar tal-bajt u butir biex. Mbagħad ovvjament iżidlu il-flavor inti. Lemon zest, ħall, għamma għom min jitfallu tarragon, għom min jitfallu il-curry, għom min jitfallu chili. Spices. Min kollox. Fehmu ħafna. Għawek għaw li l-mat jibbojlja. Għalajt, ħalli ħana. Nkun nistaw ntella u s-sos. Ok? Melħu bżar, ħanitfa naqqa żgħira lemon pepper, ħanitfa ponta paprika wara, ok? U ġol Hollandaise sauce ħanitfa naqqa lemon juice u naqqa apple cider vinegar. Il-vinegar u l-acidity jmorru tajb ħafna flimkien, tifhem ħabba s-sos. Ok? Mela in the meantime għandna dan hawnhekk. U hija sempliċi s'issa. U lej, din riċetta easy ħafna. Ħanqabdu s-salamuna hawnhekk, alright. Issa semen jiena nħobb insajra. Differenti ħafna. Mhux eżatt differenti ħafna, imma nħobb insajra l-wej tiegħi. Għax semen hawn ħafna modi differenti, hawn ħafna eżempju baked, hawn ħafna
jagħmlu ilek jinaf. Mela, kif ħanamel jienaw? Alright. Intaġen ħatuża s-sej. Jiena ħansajjara fit-taġen biss, ħanamela pensier t-semin. Okay. Alright, jiena nħobb insajjara mhux insajjara full. Nħobb inħalliha naqa' żajra pink, naqa' medium to well hekk. Issa, kif ħanamela llum? Jiena nħobb insajjar, jiena nħobb crispy skin. Mal-għalija. X'inhu s-sigrit aħar dik dejjem? Is-sigrit huwa taġen tajjeb l-aħjar non-stick. Alright, issa biex tagħmelha crispy. Sekina tajba, attenti subajkom. Alright, li tittamelu. Taqbad is-semen, titwija hekk. Alright, taqbad is-sekkina. Issa iktar ma tagħmel il-grooves viċin. Alright, iktar ma taqta' l-incisions viċin. Iktar ħajkollok crispiness. Ok? So jekk ma tagħmilx l-incisions ma tiġix crispy. Tiġi, imma mhux daqs li jieku. Ma tagħmelhomx, tifhem? Plus li meta tagħmel hekk, il-sħana ta' dik tagħmel malaj, semmen issir lek iktar malaj. Alright, naqa' seasoning. Importanti nfaw seasoning fin-nofs imma għandi bżonn lilek Filippa kjoġbok. Kjoġbok naqa' hawnhekk ara. Tfalli naqa' seasoning hawn ġew wara. Oh yeah. Alright, issa naqa' pepper. Il-butir ħan itfullu. Għallum Filippa, ta' please. Stenna. Alright. Alright. Dik l-esta. Yes. Mela, hawnhekk għandna l-butir maħlul kif qed taraw. Alright, issa dan importanti li tiħċas imqar 3-4 minutes. Għax jekk għadit fuq il-butir jaħraq ġo il-bajt, ħajkollok scrambled eggs. Ma problema kbira. Scrambled eggs. No, we don't. Issa li ħanamlu, ħansibu bowl. Nuża waħda minn daw, dik kienet tiegħi season 2. Sraqni ilu fejn. Alright, nalla ġejna, ħalli nista' nagħti noħodha miegħi. Mhux toħodha s-sotiju. Issa li ħanamlu tfajna l-butir hemmhekk, mela għandna l-istess taġen. Ħanitfalu. Ma sajjar issa l-amu fuq l-istess, mela ma tħammitx ħafna. Eżgħa le jiena ma tkollna trouble. Mela għandna semen hawn, ram minnhom hekk. Qatt ma rajt xi tomatoes ħodor. Ha? Sibthom għene. Ifhem daw l-istess ta'. L-istess toma għandhom. Naqa żajra. Iktar colorful. Nħallihom hawn on the side. Ok. Issa, għandna l-misħun għaddej. Għandna l-isfar tal-bajt. U għandna l-butir. Sewwa, għandu 1 minute oħra u nibdew. Issa, semen. Alright, skin down. Nħallu hemmhekk. So, da ma jaħraqx ħafna bħalli s-sala zitt il... Ma tfajtux jaħraq eżagġerat, ċina ħantella sħana bil-mod. Alright. Tifhem tista' meta ġin jaħraq, ma għandek risku li tweġġa. M'għandniex għażla ġifieri. Alright. Dak hemmhekk, dak hemmhekk. Issa semen ħanħallu għasirek. Issa ħanibdew Hollandaise sauce. Mela, rridu nagħmlu. Naqbdu whisker. Alright. U ħanu whiskja Fija. L-isfar tal-bajt. Issa dan huwa naqa' komplikat. L-aħjar iżżombiċċa f'idejk. Alright? Għax il-bawl tibda taħraq mbagħad minħabba l-borma. U l-bawl letteralment jekk titlaqa 2 second start ħajkollok scrambled eggs. Mela li ħanamlu ħanitfgħu hekk. Alright? Okay. U ħanitfgħu l-butir. Jie tiġi jisu custard il-texture tijaw. Alright. Tittilab naqra bil-nar, ħanollu ftit il-nar. Dak huwa mbagħad huwa il-taste, il-preference tal-bniedem. Qed tifhem hawn min iħobbu iktar liquidi jien uħobbu creamy, tifhem jisu custard. Ok, issa jekk indunajt aħna s'issa għadna ma tfajna xejn. Issa li ħanagħmel ħanneħħih minn fuq nar, ħanitfgħu. Issa dan wieħed mit-tricks, meta tneħħih minn fuq nar u titfgħu. Taqaf tiswiskja, għax hemm is-sekonda fejn ħaraqlek. Titkompli tiswiskja, għax is-ħana tkun għad hemmhekk. Alright, ħanqaf sekonda biss. U ħanitfgħu ħarira apple cider vinegar. Alright, vinegar, nerġgħu nwhiskjaw. Ok. Issa. Dak x'inhu? Dan huwa naqa' żgħira lemon pepper. Lemon pepper. Ok. Lemon pepper mur tajb ħafna miegħu. Lemon pepper, naqa lemon juice,
Jek tużaw l-lumija friska dejjem aħjar, għax Filippa ma xtart li. Sorry, ta' għanna. Tifhem għal kien nitfgħu minn dak. Għanna l-lumi frisk. Ups. Okej. Just in case. Konna flem il-lumi frisk, ma. L-ewwel jgħid xi ħaġa. Biex nifranka naqra jena taf kif, biex l-lumi żmien il-ħela. Yes. Alright, mela aħna ġajna tfajna hawnhekk. Issa ħanġu nollu ftit in-nar, in the meantime is-semen għadu għaddej bil-mod. Dik hemm id-dum bejn wesu ieħor. Ma tax nilek ħin eżatt, dik jiddependi. Sħana tal-cooker kemm iħoxna s-salamuna, issa nagħmek hemm kif tkun taf l-lesta. Texture tiegħu jien iridu qisu custard. Nara custard issa. Taħ, naqa' żgħira jaqsu. Alright, mela, dak lest, qisu custard. Issa tinsix, tkompli tiwwiskja, għax inkella jekk taqa' fissa. Top tawwa sisek. Ija ta'. Derek. Alright. Mela, is-sauce lest. Sawa. Mela. Issa. Mela. Biex kun taf il-konsistenza tiegħu, l-aħjar, alright, taqbad il-marfa, dawa raġa fih. Jekk il-marfa tiqbalek hekk, is-sos għadu hemmhekk imwaħħal mal-marfa, hekk ġifieri huwa perfett. Jekk jinżloqlok minn fuq il-marfa, mhux tajjeb. Ti tkompli tħawwa tiġifieri jekk jinżloqlok. Tiġi creamy. Tara ħbaqli mal-marfa, hekk ġifieri creamy, perfect texture. Issa importanti l-aħħar ħaġa li ħantuh huwa l-melħ. Għal fejn ħantuh il-melħ fl-aħħar, jekk titfa' l-melħ qabel jitlef il-kulur. Il-bajt dejjem siżinjaw fl-aħħar. Fried egg, scrambled egg, omelette, poached egg. Jitlef il-kulur isfar sabiħ tiegħu. Alright, ġifieri melħ siżinjaw fl-aħħar il-bajt. Ok? Nerġgħu nwiskja wara ħandaħlu l-melħ. Ok? Mela, sos lest. Issa, semen, mela. Issa semen biex tkun taf jekk hux imsajra sew. Hawnhekk jiena nsajjarha 90% fuq il-ġilda, 10% fuq il-laħam. 90% fuq il-ġilda, 10% fuq il-laħam. 10%, so suċċed dawwara issa. Però ħanistenna sakemm tiġi crispy iktar. Alright? Inti xi ntara mela hu meta jsir is-semen jiġi bajdani. Tifhem jibda jiġi bajdani fuq barra. Mela jekk għandek hawnhekk roża, aktar ma jitla' l fuq aktar jibda jsir. Sakemm għandek 90%. Eżatt, sakemm għandek kważi sa fuq. Alright? Ikun għandek. Jekk tkun għandija jiġilek xi ħaġa, Daniel. Ifhem, jien il-verità ħanajt, jien tal-limta ftit mhux ħanajt snin ilu, ma ftit żmien ilu. Jiena kont naħseb ta' iċċuċ li jiena li li semen jolħu trist taqbad tiklu minn ġol baħar. Ma ħajġilek xejn bil-fors, però għandek ċans li jekk is-semen jew l-ebda ħut taqbad tiklu friż dak il-ħin ikollok ċans li jista' jweġġak ikollu ċertu bakterja miegħu. Allura l-aħjar di jagħmlu għal sushi chefs kbar il-Ġapan u tallimniha li l-ħut jekk ħad tiklu nej bħal sashimi jgħidulu. Eżatt, x'tista' tiklu nej? Eżatt, għax tista' tiklu nej, però l-aħjar tkun friżat, l-aqwa temperatura jkun friżat minus 40 ħalli toqtol il-bakterja kompletament. Għax jekk taqbad tiklu hekk jista' jkun jagħmilek naqadeni. Frisk ikun, imma l-bakterja hemmhekk għadha, inti l-bakterja tibda elimina. Mela, ħanibdew nipplejtjaw bil-mod, ta'. Għadin riċetta sempliċi. Għaw għanna plat vera sabiħ. Sami fejn ġibni? Catering Center. Ah, thank you, Catering Center. Very nice Zibu, plate. Vera. Ħafna, ħafna. Jaqblu ma' set bil-blu. Ok, mela, is-semen kważi lesta. Mela, li ħanamlu, ħanaqbdu. Ok. Undawru s-semen bil-mod. Sa kif qed taraw, dik huwa t-texture li trid. Qed taraw għal-ġilda kemm sabiħa, crispy kompletament. Ok, fajna s-semen ġewwa. Ok, u nħalluha ssir bil-mod fiż-żejt u fil-butil. Waqt li qed nistennew li kelli ssir, ħadna daqsxi ta' kummenti minn għand Daniel biex insur nafu daqsxi aħjar. Mela jiena meta bdejt f'din l-industrija kelli 21 jew 22. Probabbilment biżbal jiena dħalt fiha din ħaġa. Jiena meta kont żgħir ma kontx naf x'ried nagħmel bil-karriera tiegħi. U insomma ma kellix ġobb u hekk. U bdejt bħala dishwasher huma sa jinsib xogħol hekk ħabba tiegħi qajt l-isma qed li hemm bniedem għandu bżonn xi ħadd biex jaħsel naqa' platti u hekk u dħalt miegħu. Mbagħad wara li meta kien żmien kont qed naħdem dishwasher.
aħna kellna kċina twila. Tifhem jien kont naħsel il-platti hemmhekk u kont dejjem nara x-xefijiet. U noqgħod naħsel ovvjament l-ewwel ġimgħa tgħi kont naqra ibis għax kien biżi ħafna l-post. Imma meta sirt professional dishwasher, tifhem bdejt nidra taf kif nidra naħsel il-platti u nidra fejn nagħmel l-affarijiet u t-taġnijiet u l-containers u hekk. U mbagħad bdejt nidra, bdejt insajjer u ħares lihom ngħid. Araħ dak sos jitfgħu hemm u l-laħam jagħmel hekk. Mbagħad bil-mod il-mod jisni biex huma ma kinux jikkalkulawni ħafna, tipo għax huma kinux xefijiet kbar, jien kont għandni tifel, tifhem, kont għandni għażajr, kellix esperjenza. Allura I want it to be seen, rridhom jagħtu każi. Allura xi nagħmlu mod drajt ix-xogħol, meta naħħa jagħmel xi ħaġa, naraħ li ħajmur ġib il-melħ, nnewwillu l-melħ. Tifhem x'in naraħ ħajġib il-bżar, intih il-bżar. Qed tifhem dejjem kont naqgħa niddeffes naqgħa biex nintoġob max-xefijiet. Mbagħad kien hemm wieħed minnhom li hemmen fija xef li jismu xef Elias, ħalli nixtieq nsemmi ħalli jara għax miskin dejjem ngħidlu thank you, qed tifhem. U rid jgħallimni li hemmen fija, tifhem qal li inti titgħallem bla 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 u hekk qed tifhem hemmen fija. U jekk nagħmlu mod kont nibda xogħol fis-sitta kont immur fit-tlieta. Kont naqbad it-tips u l-paga, kont immur supermarket, kont nixi stock tiegħi u noqgħod nipprova affarijiet fuq il-menu. U x-xef Elias kien joqgħod jgħallimni qabel ix-xogħol, tifhem? U mbagħad kien hemm naqa' problema żgħira għax ix-xef sfortunatament Elias kellu cancer u kellu jaqaf mix-xogħol. Kien ħażin ħafna, kimoterapi, ħafna affarijiet hekk, u ma qtaqax qalbu, ġifieri waqt li xorta kien marit u bla saħħa miskien, xorta kien jgħinni ċempilli, kien jagħmel eżempju ġranet dejja bil-qiegħda għax ma jkunx jift basta jara ninsajjar, tifhem? U kien jgħin, dik tagħmilx hekk, dik tagħmilx hekk, dik itfaħħ hekk, dik ikun miġjuħ u xorta kien jgħinni. Li dal-bniedem lili bażikament bdieni fi kċina. Tifhem jiġifieri minn hemm bdejt bis-saħħa tiegħu. Efhem, jien nħobb insajjar ħafna ikel differenti. Ġifieri jien bdejt bil-burgers taf kif. Imma mbagħad ovvjament jiena dejjem mhux niġib bored, imma jiena nħobb ħafna affarijiet ġodda excitement. Ġifieri l-ewwel bdejt bil-burgers u mbagħad li fuq ħut, u mbagħad taġin, u mbagħad nħobb ħafna insajjar il-laħam. Issa ma polissa fuq Asian mbagħad. Qed tifhem Asian cuisine jogħġobni ħafna għax tant kemm ingredienti laqas qatt ma rajna bihom. Ġifieri hemm ħafna experimenting, ħafna different flavors u textures. Allura bħalissa ma dak bad, issa indien biex nitgħallem. Issa li ħan għamel ħan sajjer dan l-asparagus ara. Issa dan huwa rqiq ħafna, mhux bħali, imma rqiqna ħafna, tifhem? Tara, żgħir, okej? How sweet. Dan letteralment nibblanċjaw ftit. Issa li tfajt fil-misħun. Tfajt naqra apple cider vinegar. Ħan nitfa' l-asparagus. Ma qlejthomx fit-taġen għax presti huma żgħar. Jiġu maxi oily, qed tifhem m'tantx huma tajbin. Alright, tfajt naqra lemon juice ġol ilma. Okej. U nagħmel. L-asparagus ikollhom flavor tal-ġen. Ma jmurx il-kulur. Isem, vera però, jekk titfa' broccoli, Brussels sprouts, affarijiet ta' kuluri, ġol ilma boiling, ġol ilma misħun, il-kuluri żomm. Jekk qed tagħmel puree, eżempju nagħmlu puree tal-baby spinach, jew hekk qed tifhem, jew broccoli soup, l-aħjar li ma jkun ibbaqbaq ħafna, ħalli meta titfagħlu inti il-ħaxix iżomm il-kulur. Jibqa' vibrant. Eżatt. Issa ħanaqbdu l-ċerri tomatoes tagħna, issa jiena daw m'iniex ħan sajjarhom għax daw il-flavor tagħhom huwa sabiħ ħafna hekk kif inhu u ħanżomm id-dish naqa' frisk peressi bħalissa naqa'. Very simple. Naqra melħ. Ftit lemon juice. Oġbok il-lemon juice. Tajjeb, tajjeb, ta' ġobni ta'. Alright. Jiedem nirrakkomanda tużaw lemon juice frisk. Ma Filip qalt li biex nisa dak. Kien għazin wis biex jaqta l-lumija. Le, le, Filip qalt li biex nisa dak. Ah, sel jinżel. Naqra extra virgin olive oil. Tużan huwa fresh salad by the side, jew fresh, fresh cherry tomato. All right, dak hekk. Ma l-asparagus lesti ħan itfulhom. Ximu. Ok. Mela. Ma ħan naqbdu għon gozzek.
Tarom kem ba' osbiħ, għan il-plejti għaw għaw. Tuħom ċans. Seasoning. Salamuna t-restjat, fajnija fuq il-bord, għalli dak iż-żejt u l-botu li kolla. Ma t-fax kollu sutlar. Għattifem l-importanti li kolla texture. Ok? Mada l-asparagus, il-semen. Ok? Jina li hija l-iktar ħaġa tajba fid-dinja hija mozzarella, basil u ċerri tomatoes. Mozzarella m'għandniex illum, però għandna l-basil. Għandna ċerri tomatoes, mela ħanibdew nipplejtjaw bil-mod. Mela, għaw għandna l-asparagus, tidewx tabdu bidejkom, aħsluhom, tidewx tabdu bidejkom. Ok? Mela, asparagus namluħaw. Ok? Jek ti forsi tikkrossjaw. Biex nibdu naqta professional taf kif? Kemm intu artisti. Alright, għamlu hekk. Salamuna, issa semen ma tipplejtjaw din printjaw. Hekk, tipplejtjaw hekk. Ma tiġi boring, għamlu na aktar style. Ma qbadna semen u nipplejtjawha across. Tajjeb, issa. Cherry tomatoes, ok. Olive oil, qasel, basil, mel bżar. Nitfgħu naqgħa cherry tomatoes għaw. Ċeri tomato użaw. Filippa, da buħa ġib naqra homor mija, għax għanna bżon naqra homor fil-frid. Issa, knem fitni fil-frid. Mux problem. Naħseb tel u naqra. Mela, alright. Għaw għanna l-Hollandaise sauce li baqa sabiħ ħafna. Ok. Jek taraw li t-sajru u baqa l-kom tik il-sauce, kumma t-tidu tamlu, wahdek għara ħanoriko. Baqa l-kom tik ħafna biex t-ġa t-lusin jaftit. Teaspoon Mishun. Hekk, pup. Dak biss ikollu bżonn. U jerġa' jiġi perfectly creamy. Mela, naqbdu s-sos, qed titfgħu s-sos, titfgħux is-sos bl-abbeċ, xi kellha m'għandux professional. Itfgħu from left to right, jew from right to left, whatever li tiġi. Ok? Ġifi ħanaqbdu hekk, ħammollu across, titfgħux ħafna sos. Għax is-sos għandu flavor qawwi. Peress ifih il-lemon juice. U l-affarijiet l-oħra. Ara xi platta għandna, jew noqgħod il-kavjar issa. Issa, my favorite ingredient, il-kurrat. Okej. Okej. Important meta taqtaw il-kurrat, chives, biex jiqbalkom tajjeb, taqtawx darbtej, daqqa waħda u daqshekk, xi tfisser. Ġifieri waħda u dejjem lura. Jekk tibqa' taqta' fuq l-istess. Biex jibqa' tajjeb. Għax jekk inti ħatibqa' tiċċoppja ġo fih, jibda jitlef il-flavor, jitlef il-kulur. Joħroġ il-juice. Qed tifhem dejjem. Nitfgħu naqgħa żgħira chives. Last but not least, nitfgħu naqgħa. Kavjar. Biex nagħmluha tal-fini naqra. Wow. Okej. Dik il-istorja basically. Tinqalla meta trid. Ma' żejt ta' żebbuġa. Lesta. Very nice. Eleġita, colorful. X'taħsbu għara naqrek jew ġobkom x'għara naqra. Semen, kavjar, asparagus, naqra Hollandaise sauce. Il-platt tax-xef tagħna Daniel Borg Cardona. Mela, Dani, li xin duq naqra jien? Ja, billek. Imma xin duq miħaj. Mi hu bieċa ta? Ija, ija, għana raw. Xjoff fil-platta Dani. Xjaq mux tajjeb, sinjuri. Xjaq mux tajjeb, għazi. Għara ma teġli għazi, testu għan jieċek għaddim ma ta' kolli. Għaw krispi zgura. Krispi ħafna. Għana raw is-salmon, kifinu. Msajja reżat, talija, għat nġuddi għalli nifsi. Għana raw naqra. Għana raw. Tismaħ għal-crunch. Da, jien għamiltu. Lallu. Jien għala x-xef tagħna. Mela, Daniel, wasalna fl-aħħar parti tal-programm. Senna Filippa tiġi. Alright, kompli. Wasalna fl-aħħar parti tal-programm, Daniel. Ħansaqsu l-telespettaturi jitu fuq il-Facebook page tagħna u jieħdu sehem f'kompetizzjoni. Fejn ħansaqsuhom biex jirreplikaw il-plattina. Jibattuna xi ritratti. Ġifi jagħmlu eżatt bħal da. Eżatt, u mbagħad aħna ħanaraw minn ir-rebbi. Okej? Min jerbaħ, ħaj jerbaħ jieħu miegħu hamper. Grazzi lil Magro Brothers. Jekk tixtiequ forsi ġibbona xi sample biex iddoqhom lok indoqhom aħna. Għandek xi tips hekk biex ittihom? It-tip ħudu sip is-sos għax tistgħu tweġġgħu u jista' jinħarqilkom malajr. Jekk ħadd tagħmlu dak is-sos id-dar, għamluh bil-mod
hold patiently. Mela isimaw minnu, ibatuna ritratti. Okay? Daqsek għallum, kunu maħna il-ġimad diħla.